Wieħed minn kull 5 ġenituri ma jsegwux dak li jkunu qed jilagħbu t-tfal tagħhom. 40% ta' tfal bejn is-7 u 13-il sena għandhom profil fuq Facebook. Dan joħroġ mill-pubblikazzjoni Use of Digital and Video Games in Malta. Studju nazzjonali magħmul minn grupp ta' riċerkaturi fl-Università ta' Malta dwar l-użu tal-lob diġitali f'Malta. Il-grupp li kien jiżmu Gamed kien magħmul minn numru ta' akademiċi mill-Fakultajiet tal-Edukazzjoni, ICT u Xjenza, bir-riċerka tkun iffinanzjata mill-Awtorità Maltija tal-Komunikazzjoni. L-iskop ta' dan l-istudju kien li jkunu determinati it-tendenzji tal-popolazzjoni Maltija bejn l-etajiet ta' 3 snin u l-54 sena f'dak li għandu x'jaqsam il-lob diġitali. Fost ir-riżultati li joħorġu minn din il-pubblikazzjoni insibu li 74% tal-Maltin jilagħbu lob diġitali. 62% ta' dawk li jilagħbu huma rġiel. 65% ta' tfal mitkellma fl-istudju qalu li jilagħbu darba kuljum, filwaqt li l-istess persentaġġ taż-żgħażagħ jilagħbu satejn jew iżjed kuljum. Meta indirizza tnedija ta' din il-pubblikazzjoni, is-Segretarju Parlamentari tal-Kompetittività u Tkabbir Ekonomiku José Herrera qal li dan l-istudju ikompli jikkonferma kemm is-soċjetà Maltija qiegħda ssir dejjem aktar diġitali u dipendenti fuq l-ICT. Huwa jemmen li t-teknoloġija hija opportunità għas-soċjetà għax toffri l-għodda l-iktar inklusività, effiċjenza fix-xogħol u kwalità ta' ħajja aħjar. Use of Digital and Video Games in Malta huwa xogħol ta' Leonard Busuttil, Liberato Camilleri, Vanessa Camilleri, Alexei Dingli u Matthew Montebello.